Is-sibt filgħodu, iż-żona ta' Spinola fejn lejliet kienet iċċelebrata l-festa ta' San Patrizju kienet mottija bl-iskart ta' lejl ta' xorb ikellu divertiment. Xena li ta' kull sena tqajjem fost il-pubbliku, b'mod speċjali ir-residenti tal-madwar. Iżda bid-differenza snin ta' qabel it-tindif fiż-żoni ċentrali kellu jsir b'emerġenza mid-Direttorat tat-Tindif illi ġabru ma' 3 tunnellati ta' skart. Fistqarrija wara li saru x-xogħlijiet intqal li ma saret l-ebda konsultazzjoni fl-ebda ħin mad-Direttorat tat-Tindif li ma kien ser isir tindif mill-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan. Kien wara li ntalab l-intervent tal-Ministeru minn diversi persuni li d-Direttorat tat-Tindif qabbad 25 ħaddiem minn tiegħu li kellhom jinqalgħu minn fuq xogħol ieħor biex imorru jipprovdu dan is-servizz. Dan bi spiża ta' madwar 3,400 euro. Dan l-istat ta' emerġenza nqala peress li s-Sindku ta' San Ġiljan, Guido Dalli, baqa' jimpika u jirrifjuta li jagħmel arranġamenti għat-tindif ta' żoni li mhumiex fil-viċinanzi tal-istabbilimenti tad-divertiment, kif kien isir ta' kull sena. Huwa idmir konġunt ta' kull min jagħmel negozju kummerċjali f'attivitajiet pubbliċi u tal-Kunsill biex jassiguraw illi ż-żona tinżamm nadifa. Bis-sidin tal-ħwienet li jarmaw barra u tal-istands ikunu responsabbli għat-tindif taż-żona ta' madwar fejn jarmaw u l-Kunsill ikun responsabbli għall-bqija taż-żona. Is-sidin tan-negozji żammew ma' responsabilità tagħhom u sa filgħodu natfu ż-żoni tagħhom kif jidher fir-ritratti mibgħuta lil one.com.mt. Kienet iż-żona ta' ħdejn ir-roundabout, jiġifieri fejn kienu armati l-istands li l-permessi tagħhom ħarġu ħesrem fuq ordni tas-Sindku fl-għodwa tal-ġimgħa wara id-digritt tal-qorti li waqqaf permess esklusiv illi baqgħet bl-ikbar ammont ta' ħmieġ. Il-liġi Maltija li tirregola l-attivitajiet li jeħtieġu permess mill-Kunsill Lokali tajt li l-Kunsill Lokali jista' fejn id-detenturi tal-permessi iħallu ħmieġ warahom inaddaf bi spejjeż ta' min iħalli l-ħmieġ u jinżamm id-depożitu biex jitħallsu l-ispejjeż. Iżda l-Kunsill lanqas din il-liġi ma rid isegwi. Iktar minn hekk f'kumenti ma' One News kemm mis-sidin tan-negozju kif ukoll il-GRTU saħqu li huma kienu diġà avviċinaw lis-Sindku biex joħorġu parti mill-ispejjeż minn butom qabel ma dan iddeċieda li l-organizzazzjoni tal-Festa ta' San Patrizju tingħata lil Massive Promotions illi ġieli għamlet xogħol għall-Partit Nazzjonalista. Deċiżjoni li twafqet mill-qorti b'digriet u li kawżat hekk is-Sindku iddeċida li jimpika u jaħsel idu saħansitra mir-responsabbiltà taż-żamma tal-ordni tanti li tul il-festa ma kienx hemm pulizija msejħa mill-Kunsill Lokali kif ukoll isir normalment.